Merħba tfal, jiena Miss Marlin. Kif intom? Nibdew bil-kanzunetta tagħna tal-merħba. Merħba tfal, kif intom illum? Merħba tfal, kif intom illum? Merħba tfal, kif intom illum? Nispera li tajbin. Naf li intom tajbin bħali. Mela l-istorja li preparajtilkom illum hija minn dal-ktieb, mhux storji iktar huwa tip ta' informazzjoni. It-titlu ta' dan il-ktieb huwa Is-Sistema Solari, l-avventura tal-kometa Halley. U hawnhi Halley. Il-kometa għamluha forma ta' tfajla u libsa tal-galassja jew l-univers. Qed naraw ħafna pjaneti wkoll li għandna fis-sistema solari. Il-ktieb huwa miktub minn Sherin Camilleri Magro. L-illustrazzjonijiet l-istampi huma ta' Big Book Distributors Limited li huma wkoll il-pubblikaturi BDL Publishing. Naraw ftit il-ħarsetta wara tal-ktieb. Jiena il-kometa Halley mill-bogħod fid-dlamijiet tal-univers. Ix-xemx qisha farka ta' djamant. Qatt ma bsar xi ġmiel ta' pjaneti hemm iduru magħha. Mela għax ma tiġux miegħi f'din l-avventura u niskopruhom flimkien? Tlaqna mal-kometa Halley. Ħa naraw fejn se tivvjaġġa. Hello! Jiena il-kometa Halley. Ġejja mill-bogħod ħafna. Kometa hija ballun ta' gass, trab u ġebel li jħallu demb twil u fid-dieni warajha. Hija ballun ta' gass, trab u ġebel u jħallu demb twil kulur il-fidda. Imma fil-ktieb għamluha forma ta' tfajla. Wow, qed naraw il-pjaneti fis-sistema solari. U l-kometa Halley għaddejja ttir fil-vjaġġ tagħha. Naraw ftit il-pjaneti li huma. Ħanibdew mill-iktar waħda li l-bogħod mix-xemx. Hawn Neptune, Uranus, Saturn, Jupiter, Mars, id-Dinja, Venus, Mercury u x-Xemx. Id-Dinja tinsab fin-nofs tas-sistema solari la jqrib ħafna tax-Xemx u lanqas qiegħda fit-tarf fil-bogħod. Ix-Xemx tagħkom ġibditli l-attenzjoni daqskemm tiddi. Fil-vjaġġ tiegħi lejn ix-Xemx ngħaddi minn ħdejn 8 pjaneti ta' daqs u kuluri differenti u hekk huma. Mhux kollha kbar l-istess u anke l-kuluri tagħhom huwa differenti. Mill-liema waħda ħanibdew ħanaraw ftit. F'dak id-dlam tal-ispazju bejn il-pjaneti ġganti blu. Uranus u Neptune. Ix-Xemx tlellest mill-bogħod qisha farka ta' djamant. Żomm ftit. Araw xi ġmiel ta' ċrieki għandha l-pjaneta Saturn. Hawnhi Saturn. Tal-għaġeb. Saturn għandha 7 ċrieki ewlenin u 62 qamar. Naħseb l-qmura jinsabu
madwar dawn iċ-ċrieki. U issa fejn waslet? Issa qiegħda nara lajn kbira ta' maltempata li ma tispiċċa qatt fuq il-pjaneta Jupiter. Jupiter hija l-ikbar pjaneta fis-sistema solari u għandha iżjed minn 60 qamar. Hawnhi Jupiter. Saħħa Jupiter! Telqet Halley, il-kometa. Hello pjaneta Mars! Kemm int ħamra u sabiħa? Isek rubin jiddi fit-tlam. Fl-2003 in-NASA bagħtet l-ewwel żewġ rovers biex tibda tesplora l-pjaneta mill-viċin. U hawn r-rover. Mars għandha żewġ qmura żgħar, Phobos u Deimos, u qed naraw wieħed mill-qmura hawnhekk u naħseb li ieħor qiegħed fuq in-naħa ta' wara. Wow, xi ġmiel! Araftuha dil-pjaneta? Bravi d-dinja! Issa qed inħossi l-frifet fl-istonku kompletament. Qed nara bħal żaffir blu u jileq riesaq lejja. Din hija d-dinja u viċin qed nara il-qamar fid-dieni li ma jħallija qatt. U hawn l-qamar. Nispera li għandkom il-kamera tar-ritratti lesta għaliex ma tantx niġi ta' spiss u meta niġi ngħaddi malajr bħal sajjetta fis-sema. Qed tgħidilna Halley. F'ġurnata waħda id-dinja ddur dawra sħiħa fuq annifisha u tieħu sena biex iddur dawra max-xemx. Saħħa dinja! Fejn waslet? Issa l-ħdejn Venus li tiddi daqs id-deb jgħidula wkoll l-istilla ta' filgħaxija. Venus u Mercury huma l-uniċi żewġ pjaneti li m'għandhomx qmura iduru magħhom. Qed nersaq viċin ħafna tax-xemx issa u ser ngħaddi minn ħdejn Mercury, l-aktar pjaneta sħuna u l-eqreb pjaneta tax-xemx. Kemm toħraq! Għax-xemx qed tgħid il-kometa Halley. Issa tilqa' barra mis-sistema solari tagħkom u tieħla fi spazju iswed u mudlam għal b'ħafna stila li leqqu. Saħħa u nerġa' narakom fis-sena 2061. L-ispazju huwa kbir ħafna u fih insibu bosta sistemi solari oħra. Barra din tagħna. Mela lil-kometa Halley, preparaw ruħkom ħalli nerġgħu narawha fl-2061. Kemm ikolkom żmien dakinhar? Aħsbu ftit toqgħodu kkontjaw u ftakru ħalli tippruvaw taraw għaddejja u hekk spiċċa il-ktieb tagħna. Nispera li jogħġobkom tfal. Issa nixtieq xi ħaġa minn għandkom. Nixtieqkom tpinġu jew tagħmlu s-sistema solari bil-pjaneti kif għamilt jiena. Hawnhi. Dan huwa għatu ta' kaxxa ta' żarbun u karta sewda. Kelli ftit pompoms u dan għatu ta' xi kontenitur tal-plastik u għad tinżejnu bit-tejp, kulur id-deb u għamilt is-sistema solari bil-pompoms. Hawnhekk ix-xemx, Mercury, Venus, id-dinja bil-qamar, Mars, Jupiter, Saturn biċ-ċrieki u żajt il-pipe cleaners, Uranus u Neptune.
u għamilt ftit glitters ukoll biex tiġi leq. Toġobkom tfal? Issa intom tridu tagħmlu waħda bħala. Jekk mhux bħala tistgħu tagħmlu ċart, jekk m'għandkomx pompoms. Minflok pompoms tistgħu tużaw tappijiet tal-plastik, tal-fliexken, tal-luminata. Għaw ħafna kuluri u formi ta' tappijiet u tagħmlu is-sistema solari tagħkom. Flok tappijiet u pompoms tistgħu wkoll tużaw buttuni. Sibu buttuni b'kuluri u daqs differenti u tagħmlu xi ħaġa bħal din. Kif tlestuha? Ħudu ritratt tal-proġett tagħkom u batuha fuq il-paġna ta' Facebook fejn qed tarawni naqra l-ktib tal-lum. Nixtieq nara l-proġetti tagħkom, nieħu gost ħafna. Nispera li oġbitkom is-sessjoni tal-lum. Komplu segwuni, komplu waqraw. Saħħa u ċawa